Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg tkellem dwar il-każ tal-Professur Edward Scicluna u qal li l-Oppożizzjoni kienet lesta sabiex flimkien mal-Gvern tiffirma riżoluzzjoni sabiex il-Parlament kollu juri li huwa kontra li dan jibqa' fil-kariga ta' Gvernatur tal-Bank Ċentrali. Dr. Gregg qal li l-Prim Ministru spiċċa biex jissospenda lil Professur Scicluna minflok keċċieħ u dan għaliex ma rnexxilux jikkonvinċi lill-Kabinett tiegħu. Il-Kap Nazzjonalista tkellem dwar id-deċiżjoni ta' Kunsill Nazzjonalista ġdid illi jiftaħ mill-ġdid il-pjazza tal-Mosta traffiku fejn qal li Kunsill Laburista għamilha bissa l-mixi fit-tmiem il-ġimgħa mingħajr ma konsulta. Dr. Gregg qal li din kellha terġa' tinfetaħ minħabba li anke r-rotot tal-karozzi tal-linja ġew affettwati. Mistoqsi dwar il-qtuħ fil-provvista tal-elettriku, il-Kap Nazzjonalista qal li l-Gvern mhux qed jipprovdi dan is-servizz bażiku u l-importazzjoni ta' generators kbar tfisser li l-Gvern huwa bla pjanu jmexxi skont il-kriżijiet li għanfaċċja. Qal li l-Gvern Nazzjonalista se jkun qed jagħmel turbini tar-riħ il-bot mill-kosta biex jissupplixxi l-elettriku. Se ninvestu iva fl-enerġija alternattiva, se nkun qed ninvestu fid-distribuzzjoni, se nibnu iva farms, deep sea wind turbines, turbini tar-riħ fil-baħar illum it-teknoloġija tippermettija ma jkunux fix-xatt din jew fejn tarawhom fil-viċin ħajkunu l-bot. Kilometri l-bot mill-kosta jistgħu jsiru. Tkellem dwar iż-żieda fil-popolazzjoni u qal li l-Gvern daħħal eluf ta' nies mingħajr ma kellu pjan u qal li l-Gvern Nazzjonalista se jara li kabbar l-ekonomija tal-pajjiż mingħajr ma jkollu għalfejn iżid il-popolazzjoni. Qal li l-Partit Nazzjonalista jrid issaħħaħ is-setturi eżistenti filwaqt li joħloq oħrajn ġodda. Żied li se jinċentiva negozji biex idaħħlu aktar persuni ta' kwalità jaħdmu magħhom. Dwar it-turizmu, Dr. Gregg qal li jrid jiġbed lejn Malta turisti li jonfqu mijiet kuljum u bekk ikun jista' jnaqqas l-ammont ta' turisti li jitlu f'Malta għaliex it-turisti ikunu ta' kwalità.